Min xi ftit anzjuż biex jibda l-aħħar sena tal-istudji tiegħu fl-Università ta' Malta u min eċitat biex jagħmel dan il-pass kompletament ġdid fil-ħajja akkademika tiegħu. Il-Freshers Week fl-Università ta' Malta mimlija emozzjonijiet differenti u aħna konna interessati nitkellmu mal-istudenti dwar x'qed iħossu. Ħafna jiddeskrivu l-Freshers Week bħala l-isbaħ ġimgħa tal-Università min jerġa' jipprova jikseb rutina stabbli wara s-sajf ta' divertiment u min ikkargat u eċitat għal dak li s'issa f'ħajtu se jkun l-iktar kapitlu importanti. Il-preżenza ta' studenti tal-aħħar sena spikkat fuq il-kampus fit-tieni ġurnata ta' Freshers Week. Ħafna studenti jammettu li se jħossu n-nuqqas tal-Università meta f'Ġunju li ġej itemmu l-kors rispettiv tagħhom. Nwerra ħabba li din hija l-aħħar sena tiegħi. So, iktar u iktar qed nħoss il-pressure tal-Università diħla bil-mod il-mod. You know, a bit nostalgic, I guess. It's a beautiful lifestyle, it's the Mediterranean lifestyle and I will miss it for sure. Eċitata, naqra stressed, sabit teżi, imma taddi wkoll bħalma ddew l-oħrajn. Ifimni, iż-żmien jgħaddi malaj, ġifieri aħna kena l-ewwel sena tal-kors tal-liġi li bidlulna s-sistema minn 6 sena l-5 snin. Ġifieri kważi nista' ngħid naħseb qed jiddispjaċini għax l-aħħar sena li ħankun jgħid freshers. Nimmissjaħ ta' ir-rutina speċi dik li trid tqum kmieni biex issib parking, tiġġiela tal-parking, nimmissjaħ naħseb. Issa m'għandix ħsieb li nispiċċa FM, ġifieri nkompli nistudja issa mbagħad insibu xogħol fejn nkun fl-erja li nkun studjajt. Toġbok ir-rutina tal-Università? Iva. Għal studenti oħra din hija s-sena bħall-oħrajn fejn apparti li lesti jagħmlu l-almu tagħhom akademikament jinsabu kuntenti li reġgħu sabu ruhom fir-rutina tas-soltu li tant hija importanti għalihom. Qed inħossni tajjeb ħafna FM. L-Università hija rutina lija, fis-sens terġa' tiltaqa' ma' sħabek, terġa' tibni l-rutina tiegħek. L-Università għandha vibe interessanti ħafna, allura kuntenta ħafna. Iva ta' fimni fil-bidu sakemm tistitilja ftit wara li tkun taħdem s-sajf kollu mbagħad terġa' teqleb għall-istudju, però looking forward. Atmosfera sabiħa l-Università dil-ġimgħa tkun sabiħa ħafna. Qiegħda t-tieni sena issa ġifieri baqa' li sentej oħra u hekk, imma li atmosfera sabiħa ħafna. Studenti li għadhom deħlin bla dubju ħerqan għal dan il-vjaġġ ġdid. Iżda bejn il-ġiri minn fakultà l-oħra u bejn laqat tal-istudenti l-ġodda, waħda minn dawn il-freshers ammettit li xi ftit hija ċitata. Eċitata u qed nieħu dan tkun naqgħod diffiċli u ma ta' kollox ta' m'għandix ħafna xi expectations kbar ħafna. Intant hemm ħafna studenti attivi f'diversi jaqdiet fuq il-kampus li ta' kull sena jaħdmu biex l-esperjenza universitarja tkun impeccabbli. Fejn qabel forsi dak li jkun kien joqgħod lura minn dan, jidher li issa dawn laqdiet daħlu sew fil-kultura universitarja. Tajjeb li konna studenti li huma attivi u studenti li mhux biss jistudjaw l-affarijiet tal-lectures u għadu mill-eżamijiet imma jagħmlu affarijiet ekstrakurrikulari wkoll.